Għall-Unjen tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN mhix deċiżjoni għaqlija li għalissa jerġa' jinfetaħ l-ajruport u allura li nibdew nilqgħu turisti minn barra minn xtutna. Hekk iddikjara Paul Paċi, il-President tal-MUMN, f'kumment lil Net News dwar il-possibilità li l-Gvern jirrilassaw ukoll il-miżuri tas-safar. U qal li din għażla li lanqas biss għandna nikkunsidrawha għax m'għandniex nieħdu for granted il-kunċett li ma tantx kellna vittmi. Minnaħa l-oħra, hemm min għadu qed jagħmel sagrifiċċji personali kbar. Ġi bi prezzoli sagrifiċċju kbir mill-Maltin fejn il-vulnerabbli u l-anzjani tagħna għadhom sal-lum ilhom xarejn imsakrin ġo darhom. Paul Paċ kompla li fil-waqt li għadna fil-periklu li l-pandemija terġa' tfaqqa jemmen li t-turisti li se jkunu qed jiġu fid-dawl tal-isfidi ekonomiċi li qed jaħkmu lid-dinja mhux se jagħmlu differenza kbira fl-ekonomija. Il-ftit turisti li jistgħu jaslu Malta xorta mhux se jagħmlu differenza ekonomija. Imma sfortunatament ħajamlu differenza kbira li jistgħu joħolqu second wave ġo Malta. Fuq kollox jispjega għaliex din għandha tkun l-aħħar restrizzjoni possibbli li għandha tiġi rilassata. Għandu jkun l-aħħar oġġett it-turizmu għax fejn jidħol l-entertainment u safar dak li ngħidulu social distancing huwa diffiċli ħafna biex jinżamm. Ma tistax mur ġo bar, ġo każin, ġo mużew, ġo disco u żomm is-social distancing. Paul Paċi jgħid li bħala union li tirrappreżenta persuni li jaħdmu direttament mal-marit, l-MUMN temmen li din mhix deċiżjoni għaqlija lanqas għall-ekonomija.